Għaddiet ġimgħa minn meta fil-programm Xarabank kien żvelat li kien in-negozjant u benefattur tal-Partit Nazzjonalista Zaren Vassallo li xiet li dwar l-art tal-Lavinbrow tkellem mal-Ministru u kien imwiegħed kompromess. Minkejja li għaddew 7 ijiem sa issa ma kien hemm ebda dikjarazzjoni pubblika dwar din ix-xhieda minn Vassallo, anke jekk qabel kienet żvelata kien ħareġ stqarrija jgħid illi ma kienx iltaqa' ma' Jason Azzopardi. Però mill-mument f'Xarabank fejn kien żvelat id-diskors ta' Vassallo spikka l-iskiet assolut min-naħa tiegħu. Sa issa ma lissa nebda kelma dwar dak li qalu stess fi proċess ġudizzjarju. Min-naħa l-oħra Jason Azzopardi baqa' jiġħad li ltaqa' ma' Vassallo, anke jekk meta affaċċjat mill-ġurnalisti baqa' jħossu skomdu tant li anke rrapporta lill-Pulizija. Fuq kollox ix-xhieda fil-qorti ta' Vassallo ma kienx l-ewwel darba li dan qal li fil-kwistjoni tad-dil tal-Lavinbrow xi ħadd tkellem ma' Ministru. Saħansitra l-ewwel darba li dwar dan id-dil xi ħadd tkellem lill-Ministru kien qabel id-dil tal-2009. Dan qalu wkoll Zaren Vassallo meta xehed quddiem l-Awditur Ġenerali. B'ġurament ukoll Vassallo qal li qabel akkwist tal-art mingħand tal-Marsovin, xi ħadd minn tal-Marsovin kien kellem lill-Ministru dwar it-tneħħija tal-kundizzjonijiet. Kundizzjonijiet li b'mod differenti minn każi oħra tneħħew fi ftit jiem. Hawn tispikka d-dikjerazzjoni tal-awditur li qal li minkejja li din kienet xi ħaġa miċħuda minn dawk involuti huwa tal-opinjoni li l-fatti kif ġraw jagħtu aktar kredibilità lill-verżjoni ta' Vassallo biex f'dan il-każ skandaluż li kien issiġillat bi ftehim fl-2009 u kompromess fl-2011 il-politiku kien involut fiż-żewġ okkażjonijiet.